Għal-5 tiem tal-Karnival jiġifieri mill-ġimgħa 17 sa 23 ta' Frar, il-Gżira Awċija mistennija tara influss kbir ta' Maltin u turisti. F'intervista telefonika ma' One News, il-kap eżekuttiv tal-Assoċjazzjoni Awċija Turiżmu Joe Muscat żvela magħna s-sentiment turistiku għal dawn il-ġranet ikkaratterizzati mir-Renju tal-Bluqa fil-Gżira ta' Tlitoljiet. L-operaturi fl-akkomodazzjoni qed nirrapportaw li għandhom domanda tajba għal dan il-weekend, għal kien siguri m'għandniex, però jidher li l-akkomodazzjoni f'Għawdex hija prattikament meħuda u allura qegħdin nantiċipaw li jekk it-temp jippermetti ikollna numru sabiħ ta' viżitaturi min-naħa tal-Gżira Maltija. Joe Muscat qal kif il-Maltin u t-turisti li għandhom post f'Għawdex mhux għall-użu kummerċjali u mhumiex residenti permanenti f'din il-gżira wkoll mistennija jaqsmu l-fliegu u jimlew dawn il-postijiet ta' akkomodazzjoni. Din il-faxxa ta' turiżmu mbagħad tikkontribwixxi bil-qawwi lejn ir-ristoranti u l-ħwienet f'Għawdex. Il-kap eżekuttiv tal-Assoċjazzjoni Awċija nnota wkoll kif illum il-ġurnata il-Karnival beda jħaqqaq sew mal-weekends li tradizzjonalment fihom jaqsmu l-eluf ta' turisti lejn Għawdex fosthom dak ta' Santa Marija. Il-perjodu tal-Karnival sar wieħed mill-iktar weekends importanti li għandna fil-kalendarju turistiku ġewwa l-Gżira Awċija. Dan bażikament għaliex qabel kellna weekend ta' Santa Marija u l-weekend anke tal-Easter, illum għandna wkoll il-weekend tal-Karnival li fih naraw influss qawwi ta' Malti. Ovvjament hemm ukoll diversi trends f'dan il-weekend fis-sens li qabel konna naraw li iż-żgħażagħ kienu jippreferu li jiġu madwar il-ġimgħa tal-ġimgħa imqazza. Però dan l-aħħar snin rajna li dan it-trend inbidel u intefa' l-element żagħżugħ issa qiegħed jaqsam lejn Għawdex iktar matul il-weekend tal-Karnival. Il-Karnival f'Għawdex illum ġie sinonimu mal-Karnival spontanju fin-nadur fejn wara nuqqas ta' sentejn dal-avveniment mistenni jerġa' attira lejh. Eluf ta' nies lebsin kull tip ta' kostumi u maskri, inkluż dwar temi kontemporanji. Apparti dan fir-Rabat u f'kull lokalità Awċija f'dawn il-jiem se jkun hemm bosta attivitajiet oħra bl-involviment ta' bosta kumpaniji ta' sfin, kemm taż-żgħar u anke tal-kbar, karrijiet trionfali, banet, maskri grotteski u ħafna aktar.